Waqt xogħol ta' manager tal-pesti fl-iskola ta' Ħażabbar Primary B, dak iż-żmien fit-2012 intqajt ma' Sur Masċ Charlotte Kassar u intqajna ma' din il-cabinet li kienet mitluqa. U mill-ewwel qedlu dita importanza qedlu għax din hija herbarium, jiġifieri kollezzjoni ta' pjanti antika. L-armarju kien maħdum mill-injam u maqsum fil-lieri li f'kull waħda kien hemm mat ta' pjanti mnixfa. Fuq nett il-kliem Flora Melitensis mill-ewwel jiġbed lajn. Minsi u mwarrab, l-armarju kien qed iħaddam fih storja interessanti, imma fl-istess ħin l-abbandun kien qiegħed letteralment jieklu minn ġewwa. Sarat kienu ħsara tas-susa, il-woodworm, li bażikament bidajna war l-injam, sewa, il-cockroach isfar, dak li ngħidulu bl-Ingliż brown banded cockroach beda innaqqar il-pjanti preservati u fejn tuża l-kolol u affarijiet kien hemm il-kamla silverfish li beda innawru wkoll, ġifieri kien stat ta' dekompożizzjoni fl-amara u fil-kollezzjoni. Meta wera l-interess li jirrestawrawh, is-Sur Mas taċċetta u Arnold flimkien ma' uħ Jeffrey iddedikaw ruħhom għal dan il-proġett. Meta rajt il-cabinet, meta għalli bil-istorja, xl-ewwel għalli ċempilli mbagħad urini il-cabinet, ġiex reazzjonijiet kelli, kont impressjonat ruħi li għaw dil-kollezzjoni ta' sekk antika u kien hemm dak l-effert kbir, ġifieri kont impressjonat imma fl-istess ħin moħħi beda jgħid xi biċċa xogħol kbira għandi u għandna biex naħdmu fuqha. Wara li Arnold ħaħsieb il-proċess tat-tindif, it-tnixxif bl-ifriżar u l-fumigazzjoni, Jeffrey seta' jinvestiga l-kollezzjoni. Meta bdejt noħarġ frame biex nara x'fadal, kien hemm minnhom li kienu baqgħu preservati sbieħ u impressjonanti baqgħu daqshekk tajb, imma xi wħud li ntilfu ovvjament ġiet niddieqa fuqhom għax intilef dak l-oġġett u kienet ovvjament battikata biex nara kux nerġa' nexxieli nkoprihom jew le. Permezz ta' tikketti li kienu qed jakkumpanjaw kull kampjun huma setgħu jitraċċaw dak li kien hemm nieqes. Xi wħud easy biex issibhom fis-salvaġġ u xi wħud rara ħafna u kellna nkatru minnhom biex imbagħad once li jkunu kibru f'daqs deċenti nippreservawhom. Apparti l-valur botaniku tal-kollezzjoni li kellu fih, dal-erbarju kellu storja oħra interessanti xi rrakkonta dwar l-oriġini tiegħu. Kif instabet di, ma kellna informazzjoni ta' xejn, ħadd ma kien jaf fuqha, is-Sur Mas preżenti ta' dak iż-żmien, però kien ta' għajnuna kbira li morna fl-arkivi tal-iskola u bdejna nfittxu u sibna ftit paragrafi fuq Pitazzi u minn hemmhekk inġabret l-istorja. In-noti kienu jgħidu li dal-erbarju kien proġett li twettaq fis-snin 50. Ħareġ bih is-Sur Muscat li kien is-Sur Mas ta' dak iż-żmien u kien ukoll Mastru Daxxa. Kienu li jen l-istudenti biex jibnu l-armarju? Filwaqt is-Sur Muscat mexxa kollox, però kien hemm għalliem Carmel Bonavija li kelli l-opportunità li nintervistaħ fl-2012 li xogħlu kien li ġabar dawn l-istudenti marru fil-kampanja sabu l-pjanti, ħadu l-biċċiet, identifikawhom, tagħllmu minnhom fil-proġetti tal-iskola u ppreservawhom f'dan il-kabinet innifsu. Eventwalment dal-erbarju ħasem f'kompetizzjoni ambjentali u dan ix-xogħol ġie mfaħħar ferm minn Anthony Valletta li dak iż-żmien kien is-Supretendent tal-Edukazzjoni filwaqt li llum hu magħruf ukoll bħala missier il-Lepidoptera Maltija. Intant, 3 ritratti li nstabu fl-armarju juru lill-uħud mill-istudenti li taw sehemhom f'dan il-proġett. Il-valur huwa li din hija letteralment kapsola ta' żmien, sewwa, filwaqt li minn aspett aħna ta' ambjentalisti napprezzaw il-botanija x'għalina qisu ktieb fil-passat x'kien jeżisti n-naħa ta' Ħażabbar u li llum kollu bini. Però il-kapsola nnifisha hija wkoll kif kienu l-iskejjel ħarġu l-edukazzjoni dak iż-żmien. Wara li ġie restawrat, l-erbarju tħalla fl-iskola ta' Ħażabbar, imma ma' żmien reġa' ntesa'
instab mill-ġdid riċentement meta Arnold u ħuh kellhom bżonn jagħmlu xi riċerka fuqu. Is-Sur Mas Nikola Saġus iddeċida li jagħtihulhom bħala donazzjoni. L-estejna studju xjentifiku fuqha u pubblikajnieh fil-ġurnal tal-Istorja Naturali ta' Malta, immexxi mill-Heritage Malta, u anke aħna stess ħassejna li di posta hija li titgawda mill-poplu u tkun parti mill-kollezzjoni tal-mużew. U tajnihom donazzjoni. Ovvjament meta n-nies jagħtu xi ħaġa lill-mużew mhux qed jagħtu biss xi ħaġa b'xejn, qed jagħtu wkoll responsabilità u dik imbagħad taqa' f'idejna tal-Heritage Malta. Bħala kuratorjal id fit mal-dipartimenti l-oħrajn, pereżempju tal-konservazzjoni, aħna naraw li din il-kollezzjoni, din id-donation ħadd ingħata l-kura li għandha bżonn kif ukoll jekk hemm bżonn xi konservazzjoni. Ovvjament, ħafna mill-kollezzjonijiet tagħna huma study collections, jiġifieri mhumiex miftuħin għall-pubbliku, ħlief b'appuntament. Però fil-parti l-pubblika li s'issa qatt m'hemm xejn dedikat għall-botanika, ħanippruvaw li parti mill-proġetti ta' din is-sena ħajkun hemm sezzjoni fuq botanika, jiġifieri stennew informazzjoni fuq botanisti Maltin, fuq pjanti li jikbru Malta, eċċetera.